Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċis ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma' li mhux biss qed jitqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari, tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm lu.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. M'hemmx għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Tajba, nilqakom għal-qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Fil-bidu ta' din qudiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li rrid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna t-triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnobietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Nitolbuk mulej Alla tagħna għatina li dejjem inġarbu l-ferħ tar-rabta tagħna miegħek. Għax ilena sħiħ u bla tmiem jinsab fil-li dejjem naqdu lilek li minnek jiġina kull ġid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jissaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kbira kienet il-korla fuq Iżrael. Qari mill-ewwel ktieb tal-Makkabin. F'dak iż-żmien ħareġ ċer mill-ar Antioku Epifani bin is-Sultan Antioku qabel ma beda jissaltal fis-sena 137 tas-Saltna tal-Griegi kien miżmum Bran f'Ruma. Dik il-ħabta ħarġu minn Iżrael xi nies rinegati u bdew ixewxu lil ħafna nies u jgħidulhom: Ejja mmorru nagħmlu patt mal-ġentili ta' madwarna, għax kemm ilna li ksirnija magħhom laħquna ħafna ħsarat. Dan id-diskors inoġob u ndaħlu xi wħud mill-poplu u morru għand is-sultan u dan tom is-seta li jdaħħlu drawwiet tal-ġnus. Bnew ġinnażju f'Ġerusalemm skont id-drawwa tal-ġentili. Neħħew is-sinjali taċ-ċirkonċiżjoni u ċaħdu l-patt il-qaddis. Bdew jitħaltu mal-ġentili u biegħu ruħhom għal ħażen. Imbagħad is-sultan kiteb lis-saltna kollha tiegħu li l-koll kellhom jiffurmaw poplu wieħed u kull wieħed iħalli l-liġi tiegħu. Il-ġnus kollha għadu għad-digrit tas-sultan u ħafna minn Iżrael oġbithom ir-reliġjon tiegħu u offrew is-sagrifiċċji lil Allat Folozz u kisru jum is-Sibt.
Fil-15 tax-xahar ta' Kislew tas-sena 145, Antiochju talla l-idolu, profanazzjoni u ħerba fuq l-artal, u hekk ukoll tella artali fil-bliet kollha ta' Ġuda. Ħarqu l-inċens fil-bibien ta' djarhom u fil-pjazzezz. Il-kotba tal-liġi li rnexxielhom isibu għamluhom b'ċejjeċ u ħarquhom. Kull min kienu jsibu xi ktieb tal-patt jew inkella kien iħares il-liġi kienu jagħtuh il-mewt bis-saħħa tad-digriet tas-sultan. Imma ħafna minn Iżrael għamlu l-qalb u websu rashom li ma jiklux ikel imniġġes huma għażlu li jmutu bassa li ma jitniżġux b'ikel projbit u ma jipprofanawx il-patt qaddis u mietu. Kbira kienet il-korla fuq Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali. Mulej għatini l-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Flimkien, mulej għatini l-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Nadab għall-aħħar minħabba l-ħżiena li jitilqu l-liġi tiegħek. Il-ħbula tal-ħżiena dawra mej tal-quni imma jien ma nsejtx il-liġi tiegħek. Flimkien, mulej għatini l-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Eħlisni mill-moħqrija tal-bniedem u nħares il-preċetti tiegħek. Orbu lejja dawk li jfittxu l-ħażen, dawk li tbedu mill-liġi tiegħek. Flimkien, mulej għatini l-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Il-bot mill-ħsiena s-salvazzjoni għax ma jfittxux il-kmandamenti tiegħek. Nara l-dawk li ħallewk u nistkerrom għax ma jħarsux il-kelma tiegħek. Flimkien, mulej għatini l-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Jiena d-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Waqt li Ġesu kien riesaq lejn Ġeriko kien hemm wieħed għama bil-qiegħda mal-ġenb tat-triq jittallab il-karità. Dan sema l-kotra tan-nies għaddejja u beda jistaqsi x'ġara u qalulu li kien għaddej Ġesu ta' Nażaret. U qabad jgħajjat u jgħid, Ġesu bin David, ikollok ħnina minni. Dak li kienu mexjin quddiem bdew iġanfruh u jsiktuh. Imma hu aktar is-sokta jgħajjat, bin David, ikollok ħnina minni. Ġesu waqaf u ordna li jresqulu quddiemu. Meta resaq staqsih, xi tridi nagħmillek? Li nara mulej wieġbu dak. U Ġesu qallu, ara iva, il-fidi tiegħek salvatek. U minnu fih beda jara u baqa' mixi warajh jagħti glorja lill-Alla. U l-poplu kollu li ra dan beda jfaħħar lill-Alla. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bdew iċanfruh u jsiktuh. Dan huwa li naqraw fl-Evanġelju illum skont San Luqa fuq il-kotra ta' nies li kienet mixja ma' Ġesu u r-reazzjoni tagħhom meta semgħu li l-wieħed għama li kien bil-qiegħda fil-ġenb tat-triq jittallab il-karità u jitlob bin David ikollok ħnina minni. Bdew iċanfruh u jsiktuh. Ħannaraw ftit, inħarsu ftit lejn dawn li għandhom sem f'din il-ġrajja. U anki naraw x'jalmuna għal ħajja tagħna. L-ewwel nett dan il-bniedem għama illi kien
l-Evanġelju jgħid bil-qiegħda mal-ġenb tat-triq. Emarġinat kien jitlob il-karità. Tal-bniedem kellu ħafna ostakli. Kellu l-ostaklu li ma jistax jara. Imma hawnhekk fl-Evanġelju kien bniedem li ma jitħassarx lilu nnifsu u jgħid x'tista' tagħmel, xortija ħażina jien u jibqa' hekk. Imma bniedem li jara x'hemm bżonn isir. U fil-fatt kif sema li Ġesu kien għaddej, beda jagħmel din it-talba. Ġesu bin David ikollok ħina minni. U l-Evanġelju jgħid bdew isiktuh in-nies u aktar ma jsiktuh aktar is-sokta jgħajjad. Kien bniedem ta' fidi qawwija. Ma setax jara ma kellu din il-fidi li tara, l-qalb li tara u li taraf lil Ġesu. F'infatt hawnhekk innutaw kif in-nies jgħidulu għaddej Ġesu ta' Nażaret, immu jsejjaħlu Ġesu bin David. Li hija stqarrija ta' fidi fih. Imma kien bniedem ukoll ta' determinazzjoni, għax għalih il-fidi kienet twasslu biex ikun determinat u jara x'hemm bżonn jagħmel. Bħalma naraw hawnhekk din id-determinazzjoni kbira tiegħu. Ħarsu ftit lejn il-folla tan-nies. Dawn in-nies kienu mixjin ma' Ġesu. Imma ma tantx jidher illi għall-inqas ħafna minnhom kellhom l-istess qalb mimlija mħabba u sensittiva lejn l-oħrajn kellu Ġesu. Fil-fatt, meta semgħuh jgħajjad x'għamlu? Flok qalu dal-bniedem għandu bżonn għajnuna ħanresquh lejn Ġesu. Bdew ixanfruħu jsiktuh għalihom kien jibqa' hemmhekk fil-ġenb tat-triq u ma jibqgħu għaddejjin. Il-folla kienet ostaklu għal dan il-bniedem fil-bżonn. U Ġesu li narawh kemm il-darba imdawwar bin-nies u miexi wkoll folla miegħu qatt ma kien kundizzjonat mill-folla. Jew li jagħmel biex jinoġob mal-folla. Ġesu huwa għaddej kif sema l-għajta ta' dal-bniedem fil-bżonn waqaf u qal lin-nies biex jiresqulu. L-istess nies li riedu jostakolaw lil dal-bniedem għalilhom biex jiresqulu. U hemmhekk għandna dan id-dialogu sabiħ fejn Ġesu jistaqsih xi tridni nagħmellek biex ikun hu li jgħid dal-bniedem li kellu fil-bżonn u li ltaqa' wiċċ imwiċċ ma' Ġesu. U Ġesu mbagħad ifejqu u Ġesu jagħtih din il-ħajja ġdida filwaqt li jfaħħar il-fidi tiegħu, il-fidi tiegħek salvatek. Min din il-ġrajja hemm ħafna x'nitgħallmu għall-ħajja tagħna. Minn dal-bniedem ma nitalmu il-fidi qawwija li kellu flimkien mad-determinazzjoni għax il-fidi ma tħallinix ninalqu fina nfusna imma anzi tixprunana, tmexxina biex naraw x'hemm bżonn nagħmlu bħalma għamel dal-bniedem. Mill-folla nitalmu noqogħdu attenti illi il-folla jiġifieri x'jaħsbu n-nies qatt huwa kriterju waħdu ta' dak li hu tajjeb. Għax in-nies qed jaħsbu hekk jew qed jagħmlu hekk jiġifieri tajjeb. Li kien għal dan nies tal-bniedem
baqa fil-ġemb ta' triq. Il-folla tista' tkun ta' tfixkil flok ta' għajnuna għalina biex naslu għand Ġesu. U minn Ġesu naraw dal-bniedem illi iwasslinna din l-imħabba ta' Alla fostna li jagħti każ lil kull bniedem għalih kull ħajja hija għażiża u jwassal is-salvazzjoni, jwassal il-fejqan. L-Evanġelu jispiċċa billi jgħid li dal-bniedem imbagħad baqa' miexi wara Ġesu jagħti glorja lil Alla u lin-nies ukoll il-poplu meta ra dan kollu beda jfaħħar lil Alla. Tifħir u glorja lil Alla. Nitolbu l-mulej llum biex aħna wkoll narfu dak li jagħmel magħna, narfu li hu dak li jrid iġib fina il-fejqan fil-ħajja tagħna u fomna u qalbna ikunu dejjem mimlija tifħir u glorja lil Alla. Issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla u nagħmlu dan b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek għinna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek li ġnus kollha nitolbu. Ismana tolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem narfuk bħala il-mulej li lilna salvana, tfejjaqna u tmexxina fit-triq tas-sewwa. Nitolbu. Ismana tolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal da kollha fid-dijat tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbuk għal dawk kollha li għandhom il-missjoni li jgħinuhom il-morda li joffrunhom is-servizz li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana tolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajina, paċi fl-Art Imqazza, fil-Palestina u fl-Iżrael, u nitolbuk għal dawk kollha li bħalissa huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana tolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi biex ikunu ħafna dawk li jwieġbu għas-sejħa tiegħek li jimxu warajk u jaqduk fil-ħajja saċerdotali u reliġjuża. Nitolbu. Ismana tolbuk mulej. Talbuk mulej biex tagħtina xita fejjieta u f'waqta illi tagħmel il-ġid. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Talbuk mulej għal dawk kollha li tilfu l-eżiż tagħhom dawn l-aħħar ġranet speċjalment ta' il-faraġ lilhom u l-mistrieħ lil dawk li għaddew għall-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ismana tolbuk mulej. Li Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li s-sagrifiċċju li sejrin noffru lill-kobor tiegħek għandna l-grazzja li nkunu fidili lejk u jiksbilna l-frott tal-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddu lek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mat-tajja tal-anġli f'ferħ kbir infaħru kuntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Ossanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fissem il-mulej, ossanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, jinxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina.
la daħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa l-glorja l dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iż-żejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes b'umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li ibnek ordnana nagħmluh tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nrodu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Nofru dan ir-Rożarju illum f'dan ix-xahar ta' Novembru għall-eżiż mejtin tagħna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern, u ġenera r-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li s-Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missielna li inti fis-semawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. خبزنا كل يوم أتينا اللوم اغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات يالينا يدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدني أمان. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم Alla tlab għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم Alla tlab għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم Alla tlab għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم Alla tlab għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم Alla tlab għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم Alla tlab għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم Alla tlab għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم Alla tlab għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم Alla tlab għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم Alla tlab għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera r-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missienna niti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema dak fl-art. خبزنا كل يوم أتينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات يالينا يدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الداني آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا في السيا الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا في السيا الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا في السيا الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا في السيا الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا في السيا الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا في السيا الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا في السيا الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا في السيا الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا في السيا الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا في السيا الموتانا آمين. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كيم البدو إسا وديم يبقى الديم تديم آمين. Marija Santissimo rina l-intijomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna u Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerewi kolla u għin id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijak. Nikonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. خبزنا كل يوم أتينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات يالينا يدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الداني آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا في السيا الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا في السيا الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا في السيا الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا في السيا الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا في السيا الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا في السيا الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا في السيا الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا في السيا الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibir kinti fost nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا في السيا الموتانا آمين.
Stima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. U ġenere kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubbietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenere kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. U ġenera u kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu norfu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwalina dak l-għajnin tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-truframent lil Ġesu frott imbidek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saqt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. ħobsna kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubbietna bħalma naffru minn ħati għalina, idaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibenalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddisalla. Ħenna lina. Trinita qaddisa alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopalina. Imqazza Ummalla. Itlopalina. Imqazza xerba ta' xbejbiet. Itlopalina. Ta' Kristu. Itlopalina. Il-Knisja. Itlopalina. Tal-ħniena. Itlopalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlopalina. It-tama. Itlopalina. Li żjed safja. Itlopalina. Li żjed nadifa. Itlopalina. Muxebba. Itlopalina. Bla teba. Itlopalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlopalina. Tal-aġeb. Itlopalina. Tal-pariri tajjeb. Itlopalina. Ta' min ħalaqna. Itlopalina. Ta' min salvana. Itlopalina. Xebba kollok għaqal. Itlopalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlopalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlopalina. Xebba kollok seta. Itlopalina. Xebba kollok ħniena. Itlopalina. Xebba di marbuta ma' Alla. Itlopalina. Mera ta' qdusija. Itlopalina. Tron tal-erf. Itlopalina. Bidu tal-ferħtana. Itlopalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlopalina. Amara ta' kull grazzja. Itlopalina. Amara ta' kull tieba. Itlopalina. Warda mistika. Itlopalina. Torri ta' David. Itlopalina. Torri ta' Lavorju. Itlopalina. Dar ta' Deb. Itlopalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlopalina. Bib ta' sema. Itlopalina. Kewba ta' filodu. Itlopalina. Saħħa tal-morda. Itlopalina. Kien tal-midimbin. Itlopalina. Farax tal-migranti. Itlopalina. Farax tal-imnektin. Itlopalina. Għajnuna tal-insara. Itlopalina. Sultana tal-anġli. Itlopalina. Sultana tal-patriarki. Itlopalina. Sultana tal-profeti. Itlopalina. Sultana tal-apostli. Itlopalina. Sultana tal-martri. Itlopalina. Sultana tal-konfessuri. Itlopalina. Sultana tal-verġni. Itlopalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlopalina. Sultana mtella s-sema. Itlopalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlopalina. Sultana tal-familja. Itlopalina. Sultana tal-paċi. Itlopalina. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulej għandna nitolbuk.
li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazzu glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħolalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju, irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla f'dalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, għaqlanna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddissin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk nħossu fina bla jeda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlok glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.